Lejlet l-Assunta u l-imqabba jiċċelebra l-Festa Santa Maria b'appuntament annwali. Flimkien mal-elementi l-oħrajn kollha tal-festa, il-lob tan-nar f'dan ir-raħal huwa wieħed mill-aktar infittex madwar Malta. Il-ħarqa kif isejħula l dawn l-aħħar 120 sena dejjem tispikka l-innovazzjoni li toħroġ bihom kull sena l-għaqda tan-nar Santa Maria tal-Imqabba. L-ispettaklu ta' din is-sena bit-titlu Fireworks Spectacular huwa maqsum f'diversi partijiet, 5 b'kollox. Fl-għaliqi tal-Imqabba l-4 filgħodu sibna attività biżla. L-aħħar tokki għal-wirja ta' lejlet Santa Maria. L-ispettaklu fl-għaliqi tal-Festa ta' Santa Maria tal-Imqabba dejjem ikun oriġinali għaliex dejjem nippruvaw noħolqu affarijiet innovattivi u oriġinali kemm f'Malta u anke fid-dinja. Ġifieri anke llum propju fis-sena 2024 għandna affarijiet innovattivi li qatt ma raw bħalhom ġewwa d-dinja. L-ewwel parti tal-ispettaklu li l-pubbliku jista' jsegwi mill-bypass tal-Imqabba hija bbażata fuq il-beraq tradizzjonali li permezz tal-ħsejjes mistennija tikkrea melodija sinkronizzata ma' diversi siltiet mużikali flimkien ma' diversi effetti u disinji uniċi. It-tieni parti tinkludi l-murtali tradizzjonali Maltin tal-beraq u l-kulur. L-ispettaklu jkompli bi-spettaklu tan-nar u diversi effetti vari sparati minn torrioli l-fuq minn 50 metru, sinkronizzati ma' siltiet mużikali. Isegwu mbagħad il-gran finalu l-ispettaklu tal-wirja tan-nar tal-art mekkanizzat.